completa ne partita l-istorja l-emigrant. Il-baħar, issa li konna bizna kemmuna, kien ikkalma ħafna. Ix-xieħ kien qiegħed mal-ħadid bajnejhem samra fuq il-gżira żbejħa tagħna li issa bdiet tidher riesqa lejna b'ħeffa dejjem aktar. Wara ftit waqtiet ta' skiet, reġa' ġie ma' ġembi. Tidher tifel tal-iskola, x'tagħmel? Qed nistudja. Tajjeb. Mbagħad reġa' bdieli mhux mingħajr mader qed jagħmel sforz. L-ewwel għedtlek fuq l-arusa li kelli. Jimbqa' jdejjem minħobba u għalhekk ma żewwixx. Illum ma nafxar minnha, iżda sa ħames snin ilu kienet għadha ħajja. Kienet baqgħet ċebba? Le. Kienet damet tistennini miskina, imbagħad biex ma tibqax fuq l-xkaffa, ħadet wieħed bil-bosta akbar minnha. Kellha xi tfal u kienet romlot kmieni. Rat fuq wiċċa miskina. Taf kemm ilha li romlot, staqsejtu waqt li stħajjiltni xi detective nagħmel li stħarriġ fuq delitt. Għad il-mistoqsija bħal inħasat. Imbagħad qalli, għalxejn ngħidlek ma tafix. Der ċar li ma ridx jagħtini aktar ħil fuqha u ma lemtux. Pajjiżna huwa żgħir. Għaliex għandu joqgħod jikxef awar u ma daqsxejn ta' żagħżugħ li lanqas biss kien jaf minnu. Il-vapur kien wasal biex jorbot. Jien qbadt il-basket żgħir tal-ġilt li kelli u ħrixtu minn taħt il-bank. X'ħin ix-xwejja ħilduna x'kont se nagħmel qalli għandek biex titla'. Issa mmur b'tal-pass u ġibtu. Melejja miegħi, nikri taksi, il-flus għalfejn qegħdin, żied b'nofs daħqa. Meta sifirt 32 sen ilu b'tal-pass kont mort mix-xara sal-vapur daqskemm kont ċott. Iżda kont għaddi b'saħħti u żagħżugħ mhux bħallum, issa billi għandi l-flus. U kif għalhekk reġa' ħareġ il-maktur u x-xott tal-għaraq li kien qed jiksilu l-moħħu. Imbagħad omna, ħadlu l-bagalja l-kbira u nżilna l-iskala. Konna tista' tgħid l-aħħar nies. Beda miexi b'pasta nebla u der batut ħafna għalkemm għamel minn kollox biex jaħbili. Meta rajtu hekk, għedlu biex joqgħod jistennieni sakemm immur insib taksi. Tajjeb, għalli, u poġġa bil-qiegħda fuq il-bagalja. B'xorti tajba li tlaqt niġri għax konna nibqgħu ix-xatt. Għax-xar għax bejn! Għallu kif tlajna. Ħallina quddiem il-Knisja u titnekkirx ħabib. Imbagħad dar lejja u waqt li ħareġ envelop mill-but qalli bliħen ta' wieħed qed jafda xi sigrid kbir. Ara għalfejn ma ridx ninżalġlek. Dan it-testment. Qabel tlaqt mill-Awstralja, mort għand avukat u għamiltu. Ħallejt nofs li għandi għall-Knisja u l-bqija qassamtu bejn it-tifla tal-kuġina u dik l-arusa li kelli ħampattila daqsxejn ta' kemm batiet minħabba fija. U jekk mietet? Dak il-każ joħduhom ulieda. Huma ma batewx magħha minħabba fija. X'jiraq li jgawdu ftit? F'kemm li ngħid konna tilgħin minn ħdejn il-ġgantija. Minkejja li deher li rajtu aktar sfar u mixrub, wiċċu kien ħieni. Ix-xewqa kbira ta' ħajtu kif kien qalli kienet waslet biex tinqata. Min jaf kemm il-sena dam joħlom dan il-waqt? Għajnejh kienu marqa fid-dmuħ x'kien lemaħ it-toroq armati u semal in-nieper tar-raħal idoqqu fir-rieħa. Waqafna quddiem it-suntir. Se nħallik, għedlu, ħadd pjaċir li tgħid miegħek, nispera li nerġa' narak. Jiena wkoll, qalli, ħadna bidej xulxin u nfridna. Qabel dort il-kantuniera tajt ħarsa lura. Kien miexi bil-kemm jitħarrek. Mattan taħt it-toqol taż-żewġ bagalji mimlija sa ruħhomhom. Dak il-ħin smajt il-muskitterija tfaqqa u xi tfal xelu s-suffarelli. Ma kinux itoħ merħba akbar kieku kien il-President innifsu, ħsieb bejni u bejn ruħi.
Naqqas il-ħaq tħalt id-dar, ma mhux ngħid l-ommi b'dak kollu li kien għadda minn għalija bejn iċ-ċirkewwa u r-raħal. Ommi qadet tisma' s-summata. Iżda ma qalet xejn. Meta rajta sikta, qed tilha, ngħidlek issew ma, ħsibtu qed jgħid għalik. Qabel kellha ħin biex tiftaħ f'omma, daħlet għandna Marji ta' Ganġu li kienet ilha taf lill-ommi snin kbar. U kollha mqanqla qaltilha Sunt, Sunt, smajt ġara. Qed jgħidu li Vitor l-arus li kellek, ġi l-lejla mill-Awstralja. U kif kien qed jinvista l-bambina, ħassu ħażin u miet. Hemm qiegħed il-Knisja. Għal din l-aħbar ġismi qam xewk xewk. Imbagħad meta ddiet lid-dexa, dort lejn ommi u bleħen oli niggiżi. Qed tilha mela sewwa kont ħsibt, miskin kemm qalli fuqek. Ma flaħċ inkompli. Oqla telatli fi griżmejja u għajnejja mtlewwi dmuħ. Ommi dawret wiċċanna għall-oħra, kienet it-tolfoq. Sewwa kien qalli Vitor, il-qalb darba tħobb.